It-teknoloġija li ġiet installata fl-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara tista' titħaddem kemm bil-heavy fuel oil kif ukoll bil-gasoil. L-għażla tal-im minnhom se jintuża trid tittieħed mill-Korporazzjoni Enemalta. Bid-deċiżjoni se taffettwa mhux biss il-but taċ-ċittadini iżda wkoll saħħithom, l-ambjent u l-kwalità tal-arja. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li f'pajjiżna it-trab li jniġġes l-arja diġà jammonta għal aktar mid-doppju ta' dak li tippermetti id-direttiva tal-Ewropa dwar il-kwalità tal-arja. Fi kliem it-tabib Jason Bonnici dan it-trab fin huwa perikolus ħafna u jaffettwa ħażin anke li trabi li jkunu għadhom fil-ġuf. Jekk l-Enemalta tagħżel li tuża l-gasoil minflok il-heavy fuel oil fil-Power Station ta' Dellimara, mhux biss jonqos il-livell ta' trab fl-arja imma wkoll ir-rata tal-imwiet minn mart respiratorju u minn mart tal-qalb. Mela jekk hemm inqas trab fin, ta' kif isem mill-lat mediku li ħajgwadanjaw in-nies u ħajgwadanjaw f'saħħithom fis-saħħa kemm ta' tfal, kemm ta' adulti kif ukoll ta' anzjani. Il-MEPA qalet li d-deċiżjoni dwar it-tip ta' fuel li se jiġi użat se tittieħed meta joħroġ il-permess. Imma l-professur Edward Mallija jgħid li kollox jindika li l-Enemalta se tuża l-heavy fuel oil. These reserved matters hija ma nistax insibilha espressjoni oħra iżjed preċiża bħala daħ fil-wiċċ. Dawk kienu deċiżi minn qabel, wara se. Il-professur Edward Mallija esprima nuqqas taqbil mal-konklużjonijiet tal-Ministru Tonio Fenek illi jekk jintuża l-gasoil se jolew il-kontijiet tad-dawl. Il-fatt huwa illi l-extension hija d-doppju għandha d-doppju tal-effiċjenza tal-marsa. Dan ifisser li għall-istess ammont ta' elettriku se jkun hemm bżonn nofs l-ammont ta' diesel. Allura jekk id-diesel ma jqumx darbtej jew 3 darbiet iżjed minn heavy fuel oil, il-prezz tal-elettriku se jżidlek. Il-kunsilli lokali ta' Marsa Xlok, Birżebbuġa u Żejtun insistew li l-aħjar għażla għal saħħet ir-residenti tkun dik tal-gasoil. Saħħu wkoll li trasport tal-fuel li jintgħażel għandu jsir bil-baħar u mhux bl-art biex jiġi evitat il-periklu għall-pubbliku.